Dak li għaddej minnu l-Partit Nazzjonalista f'dan il-mument huwa wieħed storiku u l-pożizzjoni tiegħi hija ċara. Hemm bżonn illi neleġġu fil-gvern lil Partit Nazzjonalista sabiex nassiguraw illi pajjiżna jkollu demokrazija sieħa. Nansaħħu l-eks delegat tal-Partit Laburista Mark Camilleri fuq il-medja soċjali u fil-blog tiegħu fejn insista illi Partit Nazzjonalista fil-gvern narġgħu niksbu lura r-reputazzjoni internazzjonali li dan il-poplu jixraqlu, nissalvagwardaw ir-rule of law, l-ekonomija tal-pajjiż terġa' tieħu l-ħajja. Camilleri sostna li pajjiżna jeħtieġ jivvota l-Labor ta' Roberta Bela l barra minn Kastilja e kif fl-aħħar sentejn ta' amministrazzjoni ta' Abela il-poplu mara ebda progress. Ebda politiku ma tressa il-qorti ebda kuntratt korrott ma ġixoltu jekk neleġġu lil-Labor fil-gvern inkunu qed niġġustifikaw il-kriminalità. Sostna dan Mark Camilleri. Camilleri insista li Roberta Bela irid ijassar il-libertà tal-espressjoni fil-waqt li jkompli jifqa' l-kaxxa ta' Malta waqt li l-prezz tal-proprjetà ikompli jisplodi il-fuq. Camilleri jisħaq li l-messaġġ ta' Bela li żgħażagħ fi kliem sempliċi huwa wieħed pejpu l-ħaxixa u jibqgħu għajxu mal-ġenituri għax ma taffordjawx post. L-eks delegat laburista deskriva l-proposti tal-Labor dwar l-ambjent bħala greenwash kif l-iżvilupp xorta waħda ser jibqgħu rampanti. Għallaqstant huwa insista li s-soċjetà Maltija teħtieġ rikostruzzjoni urġenti u dan biss jista' jasal billi jiġi elett Partit Nazzjonalista fil-gvern. Gvern ġdid immexxi minn Bernard Grech.